Il-proġett tal-Vitals Global Healthcare ġie minn imkienu qabeż lil Projects Malta. Ekstqar iċ-Chairman Eżekuttiv Adrian Said tul l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Waqt ix-xita tiegħu Said qal li ħassu li kien imwarrab mill-proġett tal-isptarijiet u li dan kien ingħata direttament b'direct order. Mistoqsi dwar l-MOU li kien iffirmat bejn il-Gvern u l-VGH f'Ottubru tal-2014, Said qal li hu kien sema dwar dan riċentament mill-medja u konferma wkoll li fost raġunijiet tar-reżenja tiegħu kien hemm l-intħil li kien ikollu mill-Ministeru fil-konfront ta' Projects Malta. Adrian Said qal li hu qatt ma ntalabx informazzjoni mill-Ministeru tal-Finanzi, madankollu huwa kien għarraf lill-Ministeru tal-Finanzi dwar ċerti proġetti. Ix-xut kien qed jirreferi għal dak li kien qal fil-qorti dwar Ċikluna fuq mistoqsija tal-avukat Teris Komodini Kakija li kien iddeskriva l-Projects Malta bħala entità tal-Gvern mhux trasparenti. L-avukat Jason Azzopardi wkoll staqsa lil Said jekk il-ftehim tal-privatizzazzjoni tal-isptarijiet kienx l-akbar konċessjoni li ngħatat mill-Gvern fl-aħħar snin biex xut iwieġeb fl-affermattiv. L-erba xed ukoll William Waite, Chairman mhux eżekuttiv tal-Malta Enterprise li fl-2014 kien iċ-Chairman tal-Water Services Corporation u li kien tpoġġja f'dan l-irwol direttament minn Konrad Mizzi u qal li meta bdiet Projects Malta f'April tal-2014 huwa kien tpoġġja direttur. F'Mejju tal-2015 huwa kien tpoġġja bħala deputat Chairman Eżekuttiv ta' Projects Malta u wara ħa post Said. Waite sostna li sakemm kien tpoġġja Chairman, il-ftehim dwar il-privatizzazzjoni tal-isptar kien diġà għadda mill-proċess ta' evalwazzjoni. L-imħallef Abigail Lofaro tkellmet dwar 138 direct order li kienu ingħataw minn Projects Malta. Ix-xut qal li dan jista' jkun għax kienu saru ħafna direct orders. Intant itqal li 4 snin ilu ngħataw 700,000 euro f'direct order lill-kumpanija Maniera li s-sit tagħha huwa ċertu Collins Amit dan għal konsulenza għal proġett li qatt ma sar. Il-kumpanija tħallset din is-somma biex tipprepara il-proġett tal-ITS li baqa' ma sarx, imma l-ħlas xorta waħda sar. L-imħallef Lofaro staqsitu dwar il-kumpaniji li hu kien involut fihom fejn qal li kien hemm numru ta' kumpaniji u li huwa impossibbli li jiftakarhom kollha. Fil-fatt huwa semma biss uħud minnhom. L-imħallef Lofaro semmit kumpanija Ċiniża li William Waite jindika li dik il-kumpanija hija tiegħu u tinsab f'Hong Kong. Hija staqsiet ukoll dwar Tum Finance u jekk din kienetx relatata mal-imprenditur Jorgen Fenek akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Caruana Galizia u wieġeb fin-negattiv u qal li din kienet proprjetà ta' Anthony Fenek li jiġi minn Jorgen Fenek. Ikkonferma li bħala direttur mhux eżekuttiv ta' diversi kumpaniji għandu ħafna konflitti ta' interess u qal li meta dan jiġri jara li jiskuża ruħu mill-laqa li tkun għaddejja fejn saħaq li joqgħod ferm attent. William Waite qal li ma jistax jispjega lix hu kien ikkritikat għal konflitti ta' interess meta kien hemm oħrajn li kellhom din l-istess problema. Tenna li Projects Malta ma kellha l-ebda kuntatt ma' Keith Kembri u ftit li xejn kuntatt ma' Joseph Muscat. L-inkjesta issa trid tara jekk l-istat setax jagħmel xi ħaġa biex jevita l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. L-inkjesta li hija mexxija mill-eks imħallef Michael Malija, l-eks prim imħallef Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro se tkompli il-ġimgħa 28 ta' Wissu meta għandu jixed Alfred Camilleri mill-Ministeru tal-Finanzi ta' Edward Xikluna.